Sinjuri għu għekka d-dajna u diklija il-raba t tal-program, raba t-ġrija fil-klassi gold dajem parti minn dana il-Chesklager Summer Championship għu għekka l-Zwimel tal-klassi gold leg n-numru 1 n-fakrukom d distanza tal-640 metru għawek għanna 12 parteċipant, n-numru 1 zipa Didu, n-numru 3 di għazz derpe, 4 first love, ML, 5 zarov the gets, n-numru 6 sajt Slaj, 7 baladin du rejnart, 8 Komand, n-numru 9 dragon rouge, 10 Said, de bangal, 11 dynamit live, n-numru 12 velten laimlight, 13 Katisar, għawek bidu uffiċali, ta' din il-tiġri bidu tajja per l għal dijazz derpe ma' naħda barra għandu u koll mekk l Degetz li għatiħu kol koll tluq tajjef din il-fazi tal-tiġri għadin naraw. Infatti, battalja bejn dawn iż-żewġ parteċipanti kun Zarov de li finalment jnexilu jihu il kmand emmek għal Klaudio Refalo minn di għad derpe bat wara dawn zipa di du emmek tilet mal-naħa tar-rej l aktar il-barra minn daw First Love emmel segwit minn naħa tijaw minn Baladin Durejna l-lumissju minn Michael Lul Bixbek. taraw din il-fazi tal-tiġrija il vantaġ tal-lead jinsab dejjem li Zar of the zimel ta' Claudio Refalup, bħalissa jgħat jokkupa il-pozizjoni ta' uddim, segwi dejem minn diaz derpe li zommet tini pozizjoni għara dar il-lider, un javvanza jgħavvanza di duma naħdar l-Pol u rodni għat fil-mikxuf per mesta First Love ML, u dan għara għandu dejem kifenna l-Baladin durejnar, għar ma naħdar rejl kompli avvanza side slaj, kif din il-fazi tal-tiġi għedon, zmi ser il-dritt tal-facċata, dak li ju għad Zar of solidu fil-kman, Għagħdin il-fazi, E Refalat għandu tull vantagċa mek minn dak li ju għad-dijad zderpe barra għet jiprofa jgħamil reazzjoni fer s-nafemel ta' Nigat, pero sissa mux għet il zwimel ta' għoddi, zipa di du għet jinkala minn naħata reil reħil pol Galia. jider li għandu rizorsi walek s-serifu għun il-dak li huma l-lejn sta' naħata barra biex jibda l-attaktijaw fuq il-leader kif ma naħata ġewa sab li spazju koll sajt s-naj biex jissa wara għaraz dijad zderpe li minn dar il-leader ekke propju jibda l-attak finali ta' Diaz derpeja u ekke fuq il-Zimel, Zarov, Degets, wara tila tajja bu koll sajt snajli, sajt ta' tli, ta' fuq il barra u għek din il-fazi tal-tixri ekke fuq il nawra raw, il-ġan izmjel waslu għall-axar 100 metru għas, sajt aktar veloċi, fl-attak u għek fuq dak li għek il-Zimel, Zarov, Degets, Diaz derpeja u għek u għek dak li ju għek sajt snajli minn propju Zarov, Degets, ma kenna mal-naħda barra u koll t finali mill-lizbaħ ta' dinam mit Live fil-li jiraħħa fil-tini pozizjoni finalment pero jkun sajt snaj li joħroġ rebiħ tul vantaċ mill-istess dina mit il li jala fil-tini pozizjoni dżar of the gets, zommi tijet post, dżijad zderpe jala fil-raba pozizjoni. Danu għas rizultat uh, provizori u ta' din li t jek jistajtu taraw sajt snaj kien it-tilet mannaħat ar-rejl il-nexxilu jinn għala flaħa 300, 300 metru nistaw so, najdu ek biex ħarex ta' fuq barra fil finali. Battak mill-lizbaħ, zimel tal-Ludovic Gigo, mar fuq u d-din minn zarru f'degħet u d-defender hu tajjeb minn dinamit lajf il-kien jgħat jattakka mannaħa ta' barra u konkluda fit-tini post.